Nicole, Cheryl, inti se tkun qed tinterpreta f'mużika mużika l-kanzunetta Ken, kliemu mużika ta' Joseph Asha, u inti, Nicole, merba magħna, se tkun qed tinterpreta l-kanzunetta tal-mużika u jien, kompożitur George Kulmin Pusse u lirika ta' Hilda Kurmi. Ħanibda minnek, Cheryl. Cheryl, inti ħadsim ħafna avvenimenti bħal Voices, Rockestra, Strumming, u anke ħadimt bħala korista ma' bands bħal Fakawi, Relic u The Basker. Issa din id-darba bħala solista. Iva. Min dan il-pass il-qoddim u kif qed tħares lejn din l-esperjenza? Naħseb il-fatt li s-sena l-oħra il-kunċert mużika mużika kien daqshekk sabiħ u dik kienet diġa l-ewwel ħaġa li ħajritni nieħu dal-pass. U id-diska stess laqtitni ħafna kemm bħala mużika u kemm bħala kliem, jiġifieri ħassejt li komda tinterpreta. Eżatt. Nicole, inti dejjem qed ħanikkwotak. Ħajti bla mużika tkun bla skop u mdalma ħafna. Fl-istess waqt inti tistudja l-università. Jiġifieri għandek isu żewġ affarijiet li huma importanti ħafna fil-ħajja tiegħek, imma mingħajr mużika ma tgħix. Le, mingħajr mużika ma nimmaġinanix, ninkanta ma' minn dun. Naħseb kelli tliet snin anke qabel pruvajt nifforma xi tip ta' diska. Jiġifieri mingħajr mużika m'jien xejn, ma nimmaġinanix nagħmel xejn iktar u vera qiegħda l-ewwel sena fil-kors tiegħi l-università u tistudja Nicole. Qed nistudja BA in Early Childhood Education and Care, jiġifieri għall-primary teacher jekk Alla jrid. Imma xorta waħda il-mużika ħin kollu f'moħħi u qed nipprova nsib modi kif ninkorpora l-mużika fl-istudji tiegħi. U fix-xogħol tiegħek adapitata. Fix-xogħol tiegħi. Ħajkunu tliżgur ma' tfal żgħar il-mużika. Nicole, lejn din naftit dwar il-kanzunetta tiegħek, mużika. Il-kanzunetta tiegħi kif indikattit l-istess il-mużika u jien titratta t-tema tal-mużika. Iktar importanti kif inhi l-irwol tal-mużika fil-ħajja tiegħi u f'kemm il-darba ħarġitni minn esperjenzi mdalma ħafna. U kemm il-darba wkoll għenitni biex nerġa' nħossni aħjar. Ġifieri ta' tratta propju l-importanza kollu li żżomm il-mużika f'ħajti. Tiegħek Cheryl il-kanzunetta? Tiegħi bażikament hija fuq kif jiena bħala kantanta dejjem lesta biex noffri Ken jew għajnuna għax ħadd li huwa l-qalbi, imma li naf li għaddej minn żmien diffiċli u li forsi ma jafx kif jitlob lajnuna jew ma jħossux komdu jitlob lajnuna. Tajjeb, interessanti ħafna, jina nawguralkom se nsegwikom żgur u nixtieqlkom best of luck għall-prestazzjoni tagħkom f'mużika mużika. Grazzi ħafna. Moment qasir ta' riklami, nerġgħu lura b'aktar mużika, aktar divertiment, nistedinkom tibqgħu segwuna llum sal-aħħar.